Merba tfal, jiena Mirjam u nilqakom għal Rock Noħra. Illum ħanaqraw il-ktieb Rocco r-Robot, kitba ta' Jolene Calleja, diżinji ta' Jennifer Ben-Sad, pubblikazzjoni BDL. U hawnhekk fuq l-istampa ta' hawnhekk għandna robot li jismu Rocco, kif hija ta' hawnhekk kif qed taraw tfal. U miegħi għandi mistieden speċjali jismu Matti. Ejja Matti, ejja x'bdejna. Kif inti Matti? Tajjeb, dak l-aqwa Matti, u intom tfal, kif intom? Tajbin? Importanti. Mela, tridx nibdew naqraw din l-istorja fuq Rocco r-Robot. Ejja nibdew flimkien. Jiena Rocco r-Robot u ngħix merba tiħbib oħra. Bertu l-ballun, Pippa l-pupa, Angela l-anġlu u Kylie l-karozza. Kemm jgħix ma' nies? Aħna kollha karattri differenti, iżda għandna ħaġa waħda li l-koll inħobbu. X'taħsbu li jitfall? X'qed taraw fl-istampa? X'taħseb li hi? Matti qalli l-miliet, ejja ħanaraw. Din hija l-festa tal-miliet, bravi tfal, bravu. Il-koll nistennew li tinfetaħ il-kaxxa biex niddendlu mas-siġra tal-miliet. Angela tkun gburija għax teħel fil-quċċata. Tkun ferħana. Bħalissa mdejqin imma għaliex qegħdin fil-kaxxa u rridu nistennew sena biex noħorġu. Forsi tistaqsu x'toqgħodu tagħmlu sena sħiħa magħluqin ġo kaxxa. X'joqogħdu jagħmlu tfal? X'ħasib li jqogħdu jagħmlu? Skont Matti li kkantaw. Aħna ġugarelli ħajjin nitqu, nibku u jkollna xi ngħidu. Bertu dejjem igerger u Pippa dejjem tferraħna. Kylie tieħu ħsiebna, Isa omna. Iż-żmien jgħaddi u tiġi sħana. Bertu jibda jgerger, Angela trewħilna bil-ġwenħaja biex ikollna ftit żiffa friska. Igerbu l-ġranet u tibda l-kesħa, Bertu jerġa' jibda jgerger. Pippa titlob lil Kylie biex tixel il-magna għasħana. Ikunu magħluqin ġo l-kaxxa matul is-sena sħiħa. Darba konna rieqdin fil-font u smajt itħaxwix ġej minn barra l-kaxxa. X'taħsbu li hu tfal? Min ġej, Matti? Qed jgħidli li forsi jiġi qattus. Jew ir-robot. Imma robot għawija tejja ħanaraw fl-imkien. Għajib niġi l-isħabi, indunajt li għaddiet sena kien wasal iż-żmien li nerġgħu nżejnu s-siġra tal-miliet. F'daqqa waħda naraw il-kaxxa tinfetaħ u wid tersaq lejna. Kif ħarġuna rajna li l-familja ferħana. Huma wkoll iħobbu ħafna l-miliet u intom tfal tħobbuh il-miliet? Inti Matti tħobbu l-miliet? Iħobbu l-miliet ukoll. Il-kamra kienet mimlija tiżjien tal-miliet, fosthom kartolini, bżieżaq u rigali taħt is-siġra tal-miliet. Iżżejjen id-dar Matti inti? U lim tħobb tarma inti? Xi tħobb tarma? Is-siġra tal-miliet tħobb ukoll. Kien wasal il-jum tant mistenni. Il-familja stiednet lil ħbieb tagħha għall-ikla tal-miliet. Kemm ifuħ, ir-riħa tfuħ tad-dundjan u l-pudina imbliet id-dar kollha b'dik ir-riħa tfuħ. Xi tfuħ. Wara l-ikel wasal il-ħin li jinfetħu r-rigali. L-isbaħ ħin dak u ġveru. Din is-sena r-rigal ta' ċkejkna tal-familja kien sorpriża.
kienet stella li teħel fil-quċċata tas-siġġa tal-miliet. Issa x'kien se jiġri minn Angela? U hekk spiċċajna din l-istorja x'taħsbu tfal se jiġri minn Angela. Inħalli fidejkom biex taħsbu. U hekk spiċċajna dan il-ktieb sabiħ li jismu Rocco Robot. Issa tfal, ejja nagħmlu craft flimkien, ħanippruvaw nagħmlu robot. Melissa Matti, poġġi bil-qiegħda ħalli tagħmel il-craft magħna tajjeb. Tajjeb ħafna. Mela, għal dan il-craft għandna bżonn bot, kolla, tappijiet tal-luminata jew tal-ilma differenti, pipe cleaners u xi straw. Affarijiet normalment li nsibuhom id-dar. Issa jiena ħabba l-ħin ilħaqt l-estate xi affarijiet. Mela kull ma għamilt weħħilt it-tappijiet hawnhekk ftit kollha u għamilt pipe cleaner biex nifforma l-ħalq. Jekk tridu tistgħu tweħlu l-googly eyes jew inkella biċċa kartonċina bajda u sewda. Ħabba il-pipe cleaners biex nagħmlu l-idejn, taqabt il-bot issa importanti li biex ittaqbuh tajdu l-ġenituri jew xi ħadd ikbar minnkom. Da kull ma nawġuh ftit hekk biex nagħmlu lit. Indaħluha minn ġodin it-toqba u nweħluha bi ftit tape. Mela nuża naqra tape. Inweħluha ġew biex ma toqgħodx tiċċaqlaq. Dak kollox. Ħabba lagħtu, normalment xi bot li jkun mimli b'affarijiet ikollu għatu tal-plastik. Jiena ksejtu b'din tal-fidda. Tistgħu tużaw foil li nsibu d-dar. Ksejta bi ftit kollha, tajt ċirku u weħħilt il-pipe cleaners u straw biex nagħmlu rasu hekk. Dawn il-pipe cleaners hekk weħħilthom, dawwarthom ma' subajja biex nifforma bħal molla u weħħilhom bi ftit tape biex jeħlu sew. Nagħmiltu ftit hekk. U trasparenti ma tantx jidher. Biex ikun trasparenti, weħel straw oħra. L-importanti nużaw affarijiet li jkunu minflok narmuhom. Affarijiet li jkunu diġà użati li nsibu ġod-dar. Weħel biċċa tape oħra. Dak kollox, issa naqbad naqra kollha. Nagħmlu ftit. U nweħħilha hekk. U nħalluha tinxef. U hekk ħloqna robot ħelu. Vera sempliċi bl-affarijiet li nsibu ġod-dar tagħna stess. Nispera li ħadtu gost, miegħi ma' Matti u ma' Rocco u jien narakom darb'oħra. Saħħa tfal!